B'investiment ta' madwar €1,300,000, 933 student tawċi ibbenefikaw mill-iskema ta' sussidju għall-kera fis-sena skolastika 2019-2020. Għal dan il-Ministru Għawdex Klint Kamilleri li madan l-istazzjon spjega li minkejja li diversi studenti qed jagħmlu l-lezzjonijiet online minn Għawdex stess minħabba l-imxija, is-sussidju tal-kera se jibqa' jingħata xorta waħda. Il-Ministeru Għawdex ser jibqa' jgħin b'mod finanzjarju lill-istudenti li jiffrekwentaw xi istituzzjoni edukattiva ġewwa l-Gżira ta' Malta anke għajnuna finanzjarja sabiex ittaffi mill-ispejjeż tal-kera u spejjeż oħrajn. Il-Ministru Għawdex semma kif bħalissa dejjin ix-xogħlijiet fuq Villa Lawri f'Birkirkara li mistennija tiftaħ u tilqa' l-ewwel studenti għawċin mis-sena skolastika li jmiss. Iżda aktar minn hekk għaddejja ħidma biex jiġu identifikati aktar postijiet ta' akkomodazzjoni għall-istudenti għawċin li jħallu darhom biex jistudjaw f'Malta. Naraw avenues oħrajn kif nistgħu wkoll noffru accommodation affordably ukoll għall-istudenti fuq skala aktar kbira. Għaldaqstant ser nkomplu ngħinu lill-istess studenti kemm b'għajnuna finanzjar kif ukoll aktar il qudiem li noffru wkoll akkomodazzjoni għall-istudenti għawċin li jgħixu propju ġewwa Malta sabiex ikun jistgħu jkomplu bl-iskola tagħhom.